Starriċ tal awtorità ta' xandir jik konferma li One News baqa fermi ktar popolari mill ħbari ta' l-istazzjon tal-partijt nazjonalista. Fċertijim l udjenzi ta' One News jirħu il-16000. l starriċ kien ippublikat tu jum tal-erba u reġa konferma rizultati ta' għall għan l one. Fuq medda ta' ġema, One News għandu udjensi medji li jum matleddar bit iktar minn dawk ta' net news. Fċertijim skont l starriċ i-differenza toħroċ ferm iktar Pal nar ta' t fejn One News ikollu udjenza ta' iktar min 40.000 persuna u Net News madwar 16.000 bis. Jew it tlieta ta' blu udjenza ta' One ta' 6.000 u dik ta' Net tibqa bħal jum ta' qabel. Il-bulettini ta' One u Net jixxandru fl-istess ħin qabel un-baħt jixxandar dak l pbs B'mod ġenerali fit-televizjoni One i-klassifika bis wara l-istazzjon nazjonali ħafna e kif l-istazzjon nazzjonali għandu d medja ta' 29.4% u għan 22.3%. Net-television kellu bissu d medja ta' 7.4% biex għan u għasegwit tled-darbit iktar minn Net-television. One Radio ba' liktar stazzjon ta' radio segwit. Rizultat sabieħ fis sena li l-istazzjon għati l-25 sena mit tijaw. Fistarriċ One Radio kisa d medja 22 ta' 22.3 Għara wara One Radio segwa Bay Radio, l-istazzjon tal-partijt nazjonalista Radio 101, għandu bis d medja ta' 5.1 Dawn ir rizultati kienu publikati ftit jimbis għabel titnida skeda ġdida, skeda biktar kwantità u kwalità.